Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perici Kalaxxone qal li l-eks deputat nazzjonalista Jason Azzopardi ħaqqu r-rispett għall-għażliet li jagħmel. Għal dan fuq il-programm Ricky Debates fuq l-Istazzjon Nazzjonali meta ġie mistoqsi x'jaħseb dwaru. Irridu nibdew nitalmu, nirrispettaw il-Jason, nirrispettaw. Dan minkejja li Azzopardi fetaħ inkjesti ripetuti kontra uffiċjali pubbliċi u membri tal-gvern li ma inkjesti kollha inqataw kontrih. Dan jikkonferma kif minkejja l-inbidel il-kap tal-Partit Nazzjonalista għal darb'oħra l-establishment nazzjonalista għadu fil-kontroll tal-partit. Barra li faħħar lil Jason Azzopardi, Perici Kalaxxone ħass il-bżonn li jiddefendi lill-eks Ministru tal-Finanzi Tonio Fenek. Skont il-Viċi Kap Nazzjonalista, Tonio Fenek salva lil pajjiż. Tonio Fenek l-2008-2009 il-kredibilità tal-Partit Nazzjonalista. Salvajna il-pajjiżna dak iż-żmien. Sa dan it-tant matul il-programm id-Deputat Prim Ministru u Ministru għat-Turiżmu Ian Borg elenka x-xogħol li qed tagħmel din l-amministrazzjoni biex il-pajjiż jibqa' wieħed ta' suċċess. Dan fil-waqt li tenna kif il-Partit Nazzjonalista ma jistax jagħmel wedi li fil-passat ma rnexxilux iżommhom. Meta kien fil-gvern, speċjalment fl-2008, meta tela b'nofsiġġu 1800 vot, kien qal lill-poplu Malti Wawċi li ħajnaqqas it-taxxa ta' dħul. U għamel 5 snin mbagħad jgħid li hemm il-botot ħomor u għandna kriżi finanzjarja u m'għamilha qatt. Kien il-Labor ta' Joseph Muscat li fl-2013 malli tlajna għamilnija u kien il-Labor ta' Roberta Bela illi fil-budget ta' sena ilu tajna l-ikbar tax cuts fl-istorja, jiġifieri li twiet huwa faċli, però meta kellu ċans il-Partit Nazzjonalista ma għamilhomx.